nkompli n-intervista. Niftakar żmien fejn rajt biss tlam, imma xorti bħal daħkitli, kollox jisu beda jidur, fraħt għaliex il-ħajja tbismetli. Ħassejt li qatt ma kelli ċans, nifhem dak li vera nixtieq. Issa ninsab libera, sabiex nażel jien l-aħjar triq. Ġieni ċans għaddej, tiftu kont minnu fih, bod mill-preġudizzji. Tallimnos dak kollu lu sabiħ, ġieni ċans għaddej, ħaddu b'għad il-taħin, nifhem kemm dan hu prezzjuż. Nfakkar dan għal tal-snin, niftakar żmien fejn għext fil-ħolm, kif se nwettaq dak li xtaqt, imma qalbi kienet temmen, bekk bqajt nitlob għal dak il-waqt. Ħassejt li kollox għad jintemm, Fos komplejt nissilet, nistenna bħerqa dak in-nifs, biex mill-ġdid nerġa' nitwieled. Ġieni ċans għaddej, tiftu kont minnu fih, bod mill-preġudizzji. Tallimnos dak kollu lu sabiħ, ġieni ċans għaddej, ħaddu b'għad il-taħin. Nfakkar dan għal tal-snin, ma'kom dan jinxtaq li naqsam, din il-battalja kontra s-saram, ftakaret jirrenja fil-mistur, għax bifalbek kien dejjem senjur. Ġieni ċans tal-deb, ħtaftu kont minnu fih, bod mill-preġudizzji. Tallimnos dak kollu lu sabiħ, ġieni ċans għaddej, ħaddu b'għad il-taħin, nifhem kemm dan hu prezzjuż. Nibqa' nfakkar dan għal tal-snin. Nibqa' nfakkar dan għal tal-snin. Mek dik kienet Chanel Gallia minn sezzjoni ta' talent ġdid fil-kanzunetta konkors Indipendenza u Chanel kantat il-kanzunetta ċans tad-deb. Jiena infakkarkom li daw kollha li tixtiequ tivvutaw lil Chanel għall-kanzunetta tagħha ċans tad-deb tistgħu tagħmlu dan permezz ta' televoting meta tċemplu fuq in-numru tat-telefon 523-30-2094. Chanel, nilqak għal dan il-programm kanzunetta oħra sabiħa illi inti se tipparteċipa fiha f'dan il-konkors. Chanel, din hija l-ewwel darba li qed tipparteċipa f'konkors? F'konkors jisu daqshekk kbir iju, għaliex kont nħossem f'konkorsi għaw Malta, anka barra minn Malta, pero jisom konkorsi żgħar mhumiex daqshekk kbar. U jis nixtaqt li nagħmel ħaġa differenti għax ili 6 snin inkanta u kont nħossem f'ħafna konkorsi 16 sena. 16 sena għadek żgħira. U dis-sena kienet sena li kelli nieqaf nagħmel kant minħabba l-istudju, minħabba low levels. Brava. U fis-sajf kelli naqtar ċans, allura qed nixtieq nipprova xi ħaġa differenti. U
Erġajt bdejt Iwa. propju sibtu Eżatt. l-opportun li kienem din il-konkors kanzunetta indipendenza u għat mela ħanet wala li għaw jena nishtiq għax kull ġima, kull darba taddili minn moħi ma mbagħad ninsa insemmija. Nixtieq naħseb anki inti tingħaqad miegħi Chanel, anki najt grazzi l-appoġġ li jagħtu il-ġenituri naħseb f'dawn iż-żgħażagħ, kull darba li jiġu daw iż-żgħażagħ hawnhekk dejjem jiġu akkumpanjati minn wieħed mill-ġenituri jew miż-żewġ ġenituri tagħhom. Naħseb żgur tingħaqad miegħi illi żgur li grazzi kemm għall-mama u kemm għall-papa illi inti tkompli wkoll timraħ f'dan it-talent. Forsi tgħidilna daqsxejn iktar fuq il-kanzunetta wkoll min kitibha? Il-kanzunetta kitibha Philip Vella, lirika ta' Emil Kalija Bejlis u mużika ta' Philip Vella. Hemm xi messaġġ partikolari li qiegħda twassal permezz ta' ċans ta' deppja diska messaġġ pożittiv ħafna, nirrelata ħafna magħha għaliex naddu minn ħafna esperjenzi li jkunu diffiċli għalina u naqtaw qalbna. U m'għandniex naqtaw qalbna, għandna nibqgħu dejjem nippersistu, nistinkaw. Fl-aħħar mill-aħħar dejjem ħatitbissimlek il-ħajja. Issa inti tkun lesta biex tieħu dik l-opportunità, dak iċ-ċans tkun lesta lih. Proset, ġifiri, dan huwa riflessu ukoll tal-mod ta' kif inti tħares lej il-ħajja li b'xi mod jew ieħor għandek din il-pożittività ġo fik innifsek. Iwa, naqta' ħafna qalbi jiena xi drabi u isni kulħadd jgħid li hemm għandek taqta' qalbek, dejjem għandek tħares lej il-ħajja differenti, dejjem ħadd tibissimlek. Issa tibqa' b'dik l-isperanza illi tajtija fl-aħħar mill-aħħar żgur illi se toħroġ dik xi ħaġa sabiħa fil-ħajja. Messaġġ tassew pożittiv, ma nafx jekk hemm xi messaġġ ieħor li tixtieq twassal lit-telespettaturi. Daqshekk mela tajjeb ħafna għal daw kollha li jixtiequ jivvutaw lil Chanel Gallia li kantat qiegħda tkanta il-kanzunetta ċans ta' deb, dan huwa parti mill-konkors kanzunetta Indipendenza Talent Ġdid, qed nisimgħu l-10 kanzunetti kollha u minnhom jiena dejjem ngħidilkom illi sejrin jintażlu 3 kanzunetti. In-numru ta' televoting li huwa abbonat mal-kanzunetta ta' Chanel Gallia ċans ta' deb huwa 5-2-3-0-2094 u nfakrukom li kull telefonata tiswa euro. Grazzi ħafna lil Chanel u nawgurawlek ukoll suċċess li tkompli wkoll timraħ ukoll f'din il-linja. Mela minn hawnhekk